Inselmilkom. Illum il-ħamis 29 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-qaddisin Marta, Marija u Lażru. Nilqakom għall-Quddisa Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Marija, Marta u Lażru kienu waħwa li jgħixu flimkien u qasmu ħajja komuni ta' mħabba. Huma stiednu lil Ġesu fil-ħajja tal-familja tagħhom u huwa aċċetta. Ejjew aħna wkoll nistiednu lil Ġesu ikun parti mill-ħajja tagħna u tal-familja tagħna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Tradizzjonalment id-29 ta' Lulju il-Knisja għal sekli kienet tfakkar lil Santa Marta. Il-Papa Franġisku ddeċida li bħallum infakru wkoll f'oħta u f'ħuha. U għalhekk illum qed nagħmlu l-festa ta' dawn it-tliet ħbieb intimi ta' Ġesu, ta' Marta, ta' Marija u ta' Lażru huhom. Fid-dar tagħhom Betanja Ġesu kien jieqaf għall-mistrieħ. Marta kienet tħejjilu x'jiekol, Marija ħafna drabi kienet tisemgħu. Lażru kien ħabib kbir ta' Ġesu. Ġesu meta jisma' l-aħbar li Lażru miet jibki. U meta jagħti il-parabola tal-fqir u tal-għani, lil-fqir jagħtih l-isem tal-ħabib tiegħu Lażru. Aħna llum niftakru dawn il-qaddisin li mhux biss kienu ħbieb intimi ta' Ġesu, imma wkoll kienu l-familja li Ġesu għandhom kienu jħossu at home. Il-raħal ta' Betanja mhux il-bogħod mill-għolja ta' Żebbuġ u anke meta kien Ġerusalemm kien jaqsam il-wied ta' Kedron jitla l-għolja ta' Żebbuġ imbagħad imur Betanja. Llum Betanja hija taħt l-awtorità Palestinjana, imma hija post b'ħafna traffiku, ħafna konfużjoni, ma meta tidħol imbagħad fil-Knisja li mbniet fuq id-dar ta' Marta, Marija u Lażru, inti tidħol f'oasi ta' paċi. Hemmhekk ukoll hemm it-tifkira tal-qawmien ta' Lażru mill-imwiet. Tant kienet xhieda qawwija dal-avveniment il-qawmien ta' Lażru mill-imwiet li Lut, skont il-Vanġelu, rridu joqtlu wkoll il-Lażru. Mhux biss joqtlu l-Ġesu, imma għaliex ħafna nies bdew imorru minn Ġerusalemm Betanja biex jaraw dan ir-raġel li għamel 4 ijiem fil-qabar, oħtu tejġiġa beda jinten u Ġesu qajmu mill-imwiet. Ejjew nitolbu l-grazzja bl-interċessjoni tal-qaddisin Marta, Marija u Lażru biex aħna nkunu nies li nilqgħu lil ħutna. Għaliex meta tilqa' inti għandek il-grazzja li fil-persuni li qed tilqa' tista' tkun naqra skomda, tilqa' l-persuna ta' Ġesu. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla kemm il-darba minħabba l-biża' li jkollna jew minħabba xi preġudizzju il-qalb tagħna ma kienx lesta tilqa' lil proxmu. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nidħol. O Alla ibnek sejjaħ lil Lażru mill-mewt tal-ħajja u rid li Marta tilqgħu ġewwa dara. Għatina nitolbuk li naqdu bil-fideltà lil Kristu f'ħutna u flimkien ma' Marija inkunu jistħoqilna nissaħħu bil-meditazzjoni fuq il-kelma tiegħu li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb nwielet minn Alla, u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu mħabba. B'dan diritinna l-imħabba t'Alla, għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabbna hu, u bagħat lill-Ibnu bħala tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin. Għalkemm Alla għadu ħadd ma rah, jekk nħobbu l-xulxin hu jammar fina, u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina, u tagħna sehem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bagħat lill-Ibnu biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. Hekk aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u emminiha. Alla hu mħabba, u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla, u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. L-għaxqa tiegħu kienet fil-liġi tal-mulej. L-għaxqa tiegħu kienet fil-liġi tal-mulej. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħażina u ma jżommx fi triq il-ħatjin. Anqas ma joqgħod fil-laqat taż-żebblieħa, imma l-għaxqa tiegħu fil-liġi tal-mulej, u lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu flimkien, l-għaxqa tiegħu kienet fil-liġi tal-mulej. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott tagħha fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien, l-għaxqa tiegħu kienet fil-liġi tal-mulej. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu flimkien, l-għaxqa tiegħu kienet fil-liġi tal-mulej. D-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jimxi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja fi mulej. Dak iż-żmien ħafna Lud kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba l-mewt taħuhom Lażru. Kif semat li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej kieku int kont hawn, hija ma kienx imut. Imma jiena naf li kull ma int titlob l-Alla hu jagħtihulek issa wkoll. Ġesu qal lil Marta, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jien u l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut, ikollu l-ħajja. U kull min jgħix u jemmen fija, dan ma jmut qatt. Temnu int dan? Iva mulej, weġbitu. Jiena nemmen li int il-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu ilaqqa flimkien it-tlet ismijiet eżis,
Marta, Marija u Lazzru. Lazzru mhuwiex parti mid-dialogu għax dan il-mument mill-kapitlu 11 ta' San Ġwan Lazzru qiegħed fil-qabar u ilu mejjed għal 4 ijiem. Marija baqgħet id-dar miġbura. Hija Marta li toħroġ tilqa li mgħallem u tagħmel dialogu ħafna profond miegħu. Jekk aħna nammiraw il-San Pietru li ispirat mill-missier jistqar minu Ġesu inti l-Messija liben ta' Alla ħaj. Illum irridu niftakru li l-mulej nebbaħ lil Marta wkoll biex tistajt l-istess kliem. Jiena nemmen li inti l-Messija liben ta' Alla dak li ġi fid-dinja. Mela hawnhekk għandna mara fil-Vanġelu ħabiba ta' Ġesu li Ġesu kienet tafu bil-ġuħ u bil-għaġġ. Għajjien kienu mur għandhom biex jistrieħ biex jiekol xi ikla tajba, xi ftit inbit u wkoll mbagħad joqgħod jitħaddet mal-ħbieb tiegħu. Imma hi u tilqa lil bniedem li huwa liben ta' Alla magħmul bniedem tara wkoll fih il-Messija, liben ta' Alla. Ġesu u jiddialoga magħha jgħid kliem li għalina sar għażiż ħafna. Fil-fatt il-kol kemm aħna kellna il-ħtieġa għax mhix xi ħaġa sabiħa pjaċevoli li nkunu preżenti għal xi funeral ta' xi ħadd għażiż, ta' xi ħadd qarib. U nisemgħu fil-liturġija tal-mejtin dan il-kliem li jgħid Ġesu lil Marta. Jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija ukoll jekk imut, ikollu l-ħajja. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Ġesu illum wara li itenni dan il-kliem jgħidilna l-istess mistoqsija li jagħmel lil Marta. Temnu int dan? Din mistoqsija għala lil Marta li kellha lil ħuha Lazzru fil-qabar, kien ilu 4 ijiem. Temnu int dan? U x'inhu jistaqsija li temmen? Li Ġesu l-qawmien u l-ħajja, li jekk temmen fih ikollha anki jekk tmut, ikollha l-ħajja. Kull min jgħix u jemmen fija jgħid, dan ma jmut qatt. Din hija l-fidi tagħna. Il-mistoqsija li għamlilna Ġesu itqanqalna, minti temnu dan? X'aħna ħafna drabi inħarsu lejn ħajjitna sal-qabar. Ikonna iċ-ċans niddevertu ftit, niddevertu nagħmlu sew, ingawdu l-ħajja għax hija don tal-mulej. Imma kemm aħna msiken li naħsbu li wara l-qabar m'hemm xejn. Il-mulej qiegħed iwedna l-ħajja ta' dejjem. Fejn ma jkunx hemm il-fiq u biki, ma jkunx hemm turufnament, ma jkunx hemm mejra u mibeda, imma jkun hemm misliem. Dan huwa l-kliem li bih iridu insabbru lil xulxin. Kieku inti kontaw ħija ma kienx imut, min jaf kemm il-darbedni lu hekk il-mulej. Meta nkun qrib is-sodda tal-mewt ta' xi ħadd għażiż, imma fejn inti mulej? Għaliex m'intix qed tismani? Għaliex min intix qed taqla lil grazzja li hija li oħti li jibni ma jmutx. U hemmhekk isalta niskiet ta' min ukoll jgħid u jitlob it-talba tal-missierna. Kull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ġesu beka għall-mewt ta' Lazzru. Ja xi ħaġa kommoventi li tara lill-liben u timmaġina lill-liben ta' Alla ma' l-bniedem, sultan fuq il-mewt u tal-ħajja, jibki għal-mewt tal-ħabib għażiż tiegħu. Ara kemm kien iħobbu qalu n-nies, ara kemm kien iħobbu. Għax il-bikja ħafna drabi hija espressjoni ta' qalb maqsuma, hija wkoll espressjoni ta' mħabba. U Ġesu beka fuq il-mewt ta' Lazzru.
U bħala iben ta' Alla mamul bniedem reġa' ta' dan id-don kbir lil Marta u lil Marija ħuhom li jerġa' lura mill-mewt. Ejjew nirringrazzjaw il-Alla ta' din l-esperjenza li għaddew minna Lazzru, Marija, Marta li għalina hija ta' konsolazzjoni kbira. Ġesu dak il-moment ta' dulur għal kliem ta' sew eżies, jien u l-qawmien u l-ħajja. U ninaqdu ma' Marta fil-festa tagħha u ta' uħta Marija u ta' Lazzru huwa, u ntennu l-kliem tagħha li huwa profezija u hija dikjarazzjoni ta' fidi qawwija daqs ta' Pietru, il-prinċep tal-Apostli. Jiena nemmen li inti l-Messija, l-iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Int li qajjimt lil Lazzru mill-imwiet, għati lill-mejtin kollha tagħna il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Int li lqajt il-fidi ta' Marta, qawwi fina il-fidi dajfa tagħna, saħħaha u farraġa, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Int li ħadd gost tinnota lil Marija, tisma' kull kelma li ħirġa minn fommok, u fraħt meta dildiklet riġlejk biż-żejt ifuħ u għettila li dak li għamlet ma jintesix. Għamel li aħna nilqowk, nisimgħuk u nħobbuk, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja ta' ħbieb ta' vera li magħhom inħossuna etħom, li magħhom inkunu tassew dak li aħna. Kull imħabba tkun il-faraġġ tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, għal dawk li qegħdin fl-aħħar sigħat ta' ħajjithom, biex il-mulej ikun il-faraġġ, il-ken u l-ħniena tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina wkoll, mod speċjali għal dawk li qegħdin isegwuna permezz tax-xandir, għal dawk kollha li jagħmlu din ix-xandira possibbli biex int mulej tinqeda dan kollu li qed isir għal ġid u l-glorja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Marta, Marija u Lazzru, l-aħwa ħbieb ta' Ġesu. U għamel li dak kollu li għandna bżonn inti tagħtihulna fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħdiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej int turina leġubijiet kbar f'dawn il-qaddisin tiegħek. Ilqa' nitolbuk it-talb li qed nagħmlu lill-kobor tiegħek biex kif inti lqajt il-qadi kollu mħabba tagħhom
hekk ukoll ikun jogħġbok il-qadi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti għall-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda, b'qalbna qawwija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minn suġa minn ward li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mal-ġema kotrana tal-qaddisin, intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fili. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin Marta, Marija u Lazzru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum
aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun nifhem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini tiegħek. Oftomna minn dak kollu li għaddi biex fuq l-eżempju ta' Marta, Marija u Lazzru ikun jistħoqilna niksbu fuq din l-art il-milja tal-imħabba u nitennew bid-dera tiegħek għal dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Dan ir-Rużarju nofru għal daw kollha li qegħdin fis-servizz tal-ospitalità li jilqgħu lil ħaddieħor. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dbatija, minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek.
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum matina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor.
Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-ard. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بقل ما نغفر للمنوخات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازداد لسنا بالدنيا Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات Slima الموتى lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى آمين Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى ديم تا ديم آمين Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-ard. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بقل ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازداد لسنا من الدنيا Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتى Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikbu nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti bis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' Itlob ġbejbiet. għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġa. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' D. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Jitlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sid. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija.
lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safi. Itlob għalina. San Sebastian Martir. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missier. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Qaddisin Marta, Marija u Lazzaro. Itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Insellmilkom.